Il-Fondazzjoni Marigold nediet il-11 l-edizzjoni tal-kampanja Pink October Movember. Din is-sena iżda il-kampanja bit-tema Walk Your Path, Know the Landscape Within qed tifoka fuq il-5 tipi ta' kanċers, dak tas-sider, ċervikali, tal-ovarji, testikolari u tal-prostata li jolqtu kemm irġiel jew nisa inkella f'ċerti każijiet tnejn. Il-ħsieb wara l-messaġġ ta' din il-kampanja huwa ispirat mill-idea ta' mixja f'pajżaġġ, jekk kif il-pubbliku mħeġġeġ ikun attent tal-bidliet fil-perkors tal-ħajja kif spjegatilna iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Marigold Michelle Muscat. Kunċett qed jara li l-ġisem bħala landscape. Il-ġisem li huwa magħmul minn kurvaturi, tlajja, nżul, jekk tħares sew lejn il-viżiv ħatara landscape qegħdin nippruvaw nistiednu lin-nies jimxu mal-pathway, jesploraw ġisimhom, jaraw x'hemm li hu komuni għalihom u x'hemm forsi xi ħaġa ġdida li toħossu mal dik il xi ħaġa ġdida hemm bżonn naraw x'inhi. U meta nagħmlu dan l-affarijiet naraw kemm jista' jkun jekk xi ħaġa qed tevolvi nilqux mill-bidu. Minn barra l-aspett informattiv u li titqajjem kuxjenza dwar dawn is-suġġetti, il-Marigold din is-sena se tkompli tibni fuq proġett li imbarkat fuq fl-aħħar snin dak ta' għajnuna fil-komunità. Dan il-proġett ra servizz ta' trattament jingħata lil pazjenti f'darhom stess jew fuq il-post tax-xogħol fejn ikun jippermetti. B'dil kampanja li qed nagħmlu issa, jekk ninġabru l-flus, ħammorru ġewwa l-Gżira ta' Għawdex. L-Għawċin għandhom realtà differenti mill-Maltin, ħafna drabi aħna forsi ndergru minħabba traffiku biss, imma fil-verità immaġina pazjent Għawċi xemx jew xita, xitwa u sajf irid jinżel trattament minn Għawdex ġewwa Malta bil-vapur jew bil-fast ferry, whatever, anke biex jitla lura lejn id-dar wara trattament. Ħafna drabi akka forsi jkunu jħossom daqsxejn ma jifilħux għajjanin, imma it-traġitt tagħhom huwa dejjem iktar jiebes minn ta' Malta. Għalhekk Muscat ħeġġet għall-ġenerożità tal-pubbliku biex jagħmel donazzjoni tiegħu lil Pink October Movember Malta biex dan il-proġett ikun jista' jittella f'kollaborazzjoni mal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Din il-kampanja tissir taħt il-patronċinju tal-President ta' Malta Miriam Spiteri Debonio illi faħret l-inizjattiva u enfasizzat l-importanza tas-saħħa preventiva fejn wieħed jieħu ħsieb saħħtu qabel ikun tard wisq. Preżenti għat-tnedija kien hemm il-Ministru għas-Saħħa Ġewwa Etienne Bela, dak ta' Għawdex Clint Camilleri u dik għall-volontarjat Giulia Farrugia.